jina Jason Vella, produttur tan Naċu l-Mos, ovvjament dall-annima li ħna nżommu għom biex niproduċu il-ġbejniet minnum. Il-ġurnata tagħna bbażata tqum filgħoduk mieni, tiġi talef l-annimali, tara li kulħadd qed sewwa, tara dejjem li għandek l-annimali komdi, jiġifieri tibben taħthom qed tifhem ikun qegħdin f'post li jrid ikun nadej fuq hekk. Taħleb, aħna ngħidu tasar il-ġbejniet, tagħmel il-ġbejniet ukoll matul il-ġurnata. Challenges meta inti taħdem fl-agrikoltura, ovvjament ebda minn ħaġa mixejn għandek l-elementi, kollha kontrik, xemx, xita, rieħ, jiġifieri dan kollox qed kontrina. Soddisfazzjon meta tara li għandek l-annimali tiegħek healthy, meta tidħol fil-ħwienet qed biħ il-ġbejniet u il-klijenti jgħidu lek proset. It-toma tal-ġbejnet tiegħek fakkritni fil-ġbejnet li kien tagħmel il-nonna tiegħi 7 sen ilu. Dak soddisfazzjon li inti you're close to your customer, qed tifhimni u li qed titħaddet u ma jgħidulek bil-pjaċir li inti qed tittihom fit-toma li qed toħloq fil-prodott tiegħek. Titkun rasek jibsa, xina meta l-missieri meta jinħriġ jiġifieri mill-kulleġġ tal-agrikoltura u l-missieri jagħtlu nixtieq narma bin-naġġ. Għalli aħjar taħdem man-nies. Għalli mill-lej, kum binnu. Infatti dejjem żammejt innaġġ bħala part-time. Għal 16 sena sħaħ ħdimt ma' kumpanija, jiġifieri, u part-time kelli n-naġġ. U fl-aħħar ma spiċċajt li n-namra biex niftehmu l-ġibda l-għandall annimali kantumli. L-spiċċajt laqt mix-xogħol u ntfajt full-time fuqhom.